Jibda s-servizz il-ġdid Net on Demand wara li nġabret is-somma ta' 24,232 euro matul il-ġurnata tal-erba' fejn saret l-inizjattiva ta' crowdfunding fuq Net Television u Net FM. Bekk wieħed minn issa l-qudiem se jkun jista' jara l-programmi ta' Net Television kif ukoll ta' Net FM x'in irid minn fuq l-internet. Ser ikunu wkoll qed jittellaw programmi mill-passat sabiex wieħed ikun jista' jġeddet il-memorja ta' dak li kien jintwera qabel. Nirringrazzja lil kulħadd, kienet verament ġurnata stupenda fejn għamilna ġurnata nikkampanjaw biex l-istazzjon tagħna ikollu wkoll dan is-servizz on demand. Naf li ħafna nies kienu ilhom jitolbuhna u issa dan huwa realtà. Grazzi. Waqt intervista li saret maċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Pier Portelli fil-bulettin ta' Net News huwa stqarr li rispons għal din l-inizjattiva kien aħjar milli kien maħsub, tant li nqabżet sew iċ-ċifra ta' 20,000 euro.